Il-Ministeru għal-għawdex nida 22 edizzjoni tal-Victoria International Arts Festival, avveniment importanti fil-kalendarju kulturali Għawġi. Dan il-festival ju meqjus l-akbar wieħed fil-Gżejjer Maltin se jara produzzjonijiet ta' livell internazzjonali jittellew kuljum fuq medda ta' 34 jum. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal-għawdex Justin Caruana spjegat li dan il-festival u wieħed li jfisser ħafna l-għawdex bil-produzzjoni tittella permezz tal-Cultural Support Program b'ħidma konġunta mal-Kunsil tal-Arti kif ukoll b'kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet fosthom maqdiet mhux governattivi. Il-Gvern kif il-Ministeru għal-għawdex u diversi entitajiet kif ukoll anke laqdiet non-governattivi qed jikkollaboraw flimkien biex insettqu il-kalendarju kulturali illi għandna f'Għawdex mhux biss biex ikonna avvenimenti imma wkoll biex nippromovu it-talent lokali wkoll bixra internazzjonali. Dun George Frendo qal li l-edizzjoni ta' dis-sena se tkun maqsuma fuq 5 ġimgħat, kunċerti li bdew fit-8 ta' filgħaxija fit-12 ta' Ġunju fit-Teatru Astra u jibqgħu għaddejjin sal-14 ta' Lulju. Qal li dan il-festival se jkun imżewwaq b'mużika klassika iżda mhux biss. Il-Bambini ħanibdew l-erba' 12 ta' Ġunju fit-Teatru Astra bil-kompożizzjoni kbira, eżekuzzjoni kbira tal-famuża Carmina Burana ta' Karl Orff li ħajkollna magħna wieħed mill-korijiet il-kbar tal-Ġermanja minn Hamburg kif ukoll is-Sur Mast li flimkien mal-kor Laudate Puri ħajtella din ix-xogħol eċċezzjonali. L-edizzjoni ta' din is-sena se tfakkar il-memorja tas-Sur Mastawċi Joseph Vella li mit fl-omor ta' 76 sena fi frar li għadda u kien magħruf għad-diversifikazzjonijiet fl-istil tal-mużika li kellu li ma' mużika mdaqqet f'bosta pajjiżi Ewropej kif ukoll fl-Istati Uniti u fil-Ġappun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.